L-awtorità tad-djar għamlet operazzjoni ta' infurzar sabiex waqqet strutturi illegali li nbnew fuq djar tal-gvern fil-belt bil-veduta tal-port. Dan ġie żvelat waqt il-programm Pjazza fuq dan l-istazzjon li matulu ħareġ li dawn l-istrutturi illegali nbnew fi żmien il-Gvern Nazzjonalista. Preżenti fil-programm kien hemm il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdez li spjega li l-qasam tal-binjiet tal-Gvern huwa mibni f'post fejn fi żmien il-Kavallieri kien hemm il-ħabs tal-iskjavi. Dan kien waqaf il-gwerra u minfloku nbnew il-bloħok tal-Gvern. Fil-programm ippreżentat minn Kalstan Navarra, il-Ministru Galdez qal li b'kollox kienu nbnew 20 penthouse b'mod illegali. Ara x'instab fuq il-bjut ta' din il-proprjetà tal-Gvern illi jgħixu n-nies qabdu kapparraw l-arja u mbnew dawn il-penthouses għad gawdija ta' ċertu nies. Faċċata tal-baħar. Faċċata tal-baħar sa nurijom ukoll. Dak huwa il-kompless mela. Ħanaraw daqsxejn il-vista issa. Jekk jogħġbok dejtu il-ritratt li jmiss ara x'panorama dik fuq il-port il-kbir. Penthouse lussus. Jiġi tajjeb. Issa, biex inbnew, ovvjament, trid tagħmel il-bini, trid il-ġebel, trid it-travi. Araw daqsxejn ħsara li sar lil-ġirien. Hemm ritratt ieħor. Daħlu trafu tal-ħadiġ u l-bjut, jiġifieri daw kellhom nies professjonali biex bnewhom daw. Ħareġ l-Ombudsman kien qataħħa li dawn l-istrutturi illegali għandhom jitneħħu u wara kienet inqatet mill-qorti li dawn għandhom jitwaqqu. Dan ix-xogħol ta' nfurzar sar kif stabbilit mill-liġi. Aktar kmieni din il-ġimgħa staqsa fil-Parlament dwar din l-azzjoni ta' nfurzar id-Deputat Nazzjonalista Derin Karabott huwa attakka lil kuntrattur li wettaq dan ix-xogħol ta' nfurzar. Da ma qbadniex omna llum dan hemm tender stability jistgħu japplikaw, hemm il-framework agreement li qalu li huwa direct order. Framework agreement huwa proċess li inti kull min irid jissottometti offerta, issa fuq enforcement mhux kulħadd jieħu pjaċir jagħmilha. Għax inti taf tiġi meddet, taf ikollok ċertu problemi ma' residenti, mhix xi ħaġa sabiħa li tmur twaqqalhom u kien hemm min offra li jagħmel dak is-servizz. Għaliex offrew li jagħmlu dak is-servizz un ċerta l-persuna forsi għandu twemmi l-laburista qed jiġi attakkat fil-Parlament, iridu l-informazzjoni personali, jippruvaw jallaċċaw miegħi bħalli kieku jiena qisnu tajtu xi direct order apposta minnaħa tiegħi, mentri mhux hekk hemm proċess, dan hemm proċess anke permezz tal-qrati u allura din dawn l-affarijiet fil-fama tiegħi m'għandniex inħalluhom.